F'intervent waqt il-programm Folji fuq One, id-deputat Franco De Bono tkellem dwar id-deċiżjoni tal-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li l-ġimgħa filgħaxija beża jiffaċċjah għal dibattitu. De Bono qal li wara d-dibattitu li Busuttil kellu s-sibt filgħaxija mad-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia, fem għaliex il-Viċi Kap Nazzjonalista beża jiffaċċja lilu il-ġimgħa filgħaxija. Jiena l-bieraħ ħreġ Simon Busuttil tal-Biki. Nifhem għaliex ma rridx jaffaċċjani, sustanza ta' xejn huwa bnedem inflated nefħuh. De Bono qal li s-sibt filgħaxija Simon Busuttil ammetta li l-punti li ilu jqajjem huwa matul l-aħħar xhur huma kollha validi. Minkejja dan iżda Lorenz Gonzi u l-Partit Nazzjonalista qed isejħulu irrilevanti. Din id-dikjerazzjoni tikxef il-mod ta' kif jirraġuna u jaġixxi il-Partit Nazzjonalista. Jekk min għandu raġun jispiċċa rilevanti, dik is-soċjetà tkun messet il-qiegħ. M'hemmx, ma tistax tinżel iktar fil-baxx. Franco De Bono qal li l-Partit Nazzjonalista jaħseb li huwa l-bidu u tmiem ta' kollox. Dwar ix-xandir tal-Istat iddikjara hekk. Il-proċess li għaddej minnu dal-pajjiż bħalissa qed jippruvaw inessu li huwa għall-gvern. Mintomx tindunaw. Daw qed jippruvaw inessu li huwa għall-gvern. Dak il-proċess li għaddej bħalissa.